Wanura lina l-lum il-lqajna il-President, l-Eccellenza tijaw, Dr. George Vella, unek fil-Main Guard, għallin uruħi xol illi għamilna ta' restawr fl-ewel solar u anka l-proġett tal-Main Guard kif se jizvolġi dan wara illi il-qajna u koll il-publiku għall-Open Weekend għawnek fil-Main Guard stess. Huwa pjaċir tagħna li naraw l-Eċċellenza tiegħu jieħu interess immens fil-xogħol li tagħmel Heritage Malta. Dan il-proġett ovvjament għadu għaddej ġmielu mill-esperti u mill-professjonisti ta' Heritage Malta, mill-restawraturi u anka mill-periti sabiex fis-snin, fis-sentej li ġejjin niftħuh għal pubbliku biex ikun jista' jgawdih kulħadd. Din vista torik li kuljum tiskopri il-rikkezza tal-wirt kulturali li għandu pajjiżna. Ħadd li jkun għadhem qudiem il-Main Guard ma jimmaġina pereżempju fdis-sala għandek gallerija tal-arti. Ta' storja sħiħa hawnhekk ta' li tkopri kważi 200 sena ta' pitturi li jekk qed jistudjuhom ikun jafu wkoll għaġedin jirreferu. Iċ-ċira għal-qasira hija li dal-pajjiż irid ikompli jinvesti kemm jiflaħ biex jikxef dawn il-rikkezzi li għandna, dawn it-teżori li għandna, għaliex huwa wieħed mill-iktar affarijiet li t-turist li jiġi, apparti li jiġi għall-baħar għax-xemx u biex igawdi, ma' affarijiet bħal dawn ma semmhomx imkien ieħor. U meta tiġi hawn ma tkunx qatt rajthom tapprezza l-kwalità biex tinnhom għandek tpinġijiet tajbin u pittura tajba. Però mbagħad anke kif qed tgħid is-sinifikat ta' kif kien jgħaddu żmien is-suldati li kienu hawnhekk meta kienu jkunu bejn xiftu ieħor.